Insellmulkom kif qed taraw miegħi hawnhekk għandna lill-Membru Parlamentari l-Onorevoli Ivan Bartolo, grazzi tal-ilqajt l-istedina tagħna. M'għandna xi domandi wkoll għall-Onorevoli Bartolo rigward l-emenda tal-IVF. L-ewwel mistoqsija tagħna hija x'taħseb fuq l-IVF? Ekku, jiena naqbel 100% dwar l-IVF, dika kienet liġi li Partit Nazzjonalista fl-2012 kien ressaqa u waħseb fl-opinjoni tiegħi nazzarda ngħid li kienet perfetta. Bla dubju ta' xejn hija xi ħaġa sabiħa għaliex l-IVF hija xi ħaġa favur il-ħajja. Ħasra illi anki dan l-aħħar dwar dawn l-emendi li għaddew ikun hemm min iħallat illi aħna pereżempju kontra l-IVF. Ġifieri fost oħrajn jiena irċivejt ritratt ta' persuna esponenti mill-Labour Party li jafa kulħadd u li dal-persuna b'ritratt ma' tifel miegħu bat qalli ara ħabib, inti votajt kontra din il-ħajja. Kieku li kien għalik dan it-tifel ma twilidx. Jiena fissirtlu qedtlu le. Qedtlu mhux dik, mhux dak il-każ. Dejt meta spjegajtlu l-ħaġa, spiċċa jagħtini raġun. Ġifieri tajb anke grazzi għalikom għal PM News illi pratikament tajb illi twassu dal-messaġġi biex verament dak li ġara fl-emendi tal-liġi tal-embrijun il-poplu jkun informat aħjar. Ekku, fil-fatt ħanitluna iktar fid-dettall. Għaliex ħassejt li kellek tivvota kontra l-emenda ġdida li ġiet proposta mill-Gvern. Ġifieri l-emenda li inti votajtu intom votajtu kontrija mhux l-IVF, ġifieri dik hija punt importanti ħafna hawnhekk. Malfejn din l-emenda? Ara meta ċara li meta hemm PGTM, ġifieri meta hemm dbabiż fl-embrijun, meta inti qed tagħżel tiġà hemm il-qerda tal-embrijun u jiena kif spjegajt anke fl-introduzzjoni tiegħi jien favur il-ħajja. Bla dubju ta' xejn, meta inti għandek aħna bħala Partit Nazzjonalista għamilna emendi u l-emendi kienu tajbin u anke nieħu l-opportunità li xħadem ħafna fuq Dr. Sifil Spiteri, kollega tiegħi, però il-Gvern ma ċċettax l-iktar emenda importanti. U allura jekk ma taċċettax din l-emenda, l-oħrajn huma kosmetiċi, huma superfiċjali. U għalhekk jiena ħassejt illi għandi nivvota kontra dawn l-emendi, ma naqbilx. Ġejna patta għal dak illi bdejna fil-bidu, ġifieri jekk aħna fil-bidu qedna aħna maħniex ser nivvotaw minħabba din raġuni, prattikament permezz ta' din l-emenda, qisu speċi tlifna dak li jedna u morna lura għalli konna. U allura kieku jien fl-opinjoni tiegħi wassalna messaġġ ċar anke bħala oppożizzjoni illi aħna kontra mill-bidu sal-aħħar ta' din il-liġi kienu joħorġu aspetti oħra. Però sfortunatament l-aspetti deret ħarġet prattikament li huma affarijiet li mhumiex importanti, li l-Partit Nazzjonalista maqsum, li l-Partit Nazzjonalista miġġildin bejnietna, ma fil-verità, ġifieri kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu, jiena nisma' il-min għandu opinjoni differenti minn tiegħi, Rita għaliex hekk għandu jkun. Ekku. Ġifieri prattikament fil-Labour Party x'in ħana nitkellmu, ġifieri jiena insertajt persuna, insertajt deputat li prattikament għandi kuntatti, ħbib ma' kulħadd, nitkellmu, niddiskutu. Fil-Labour Party kien hemm jħassu skomdu, kien hemm ma ġiex, imma laqas ħadd semma xejn. Ġifieri Rita, importanti ħafna illi mhux importanti għax ma ġiex hemm kellha il-liġi, aħna qed nitkellmu fuq liġi importanti illi qegħdin nitkellmu fuq ħajjiet tal-għażla. Jien qed f'Partit Nazzjonalista illi aħna il-Partit Nazzjonalista jien onestament kien jiġbidni u għadu jiġbidni għal fatt illi aħna partit tal-ġustizzja soċjali, aħna partit illi wieħed mill-mottos tagħna sabiħ biex ħadd ma jibqa' lura. Motto ieħor interessanti huwa opportunitajiet indaqs, u allura b'din il-liġi jien nista' nagħżel għax inti m'intix b'saħħtek allura inwadbek fil-friża għall-eternu. Ekku. Fil-fatt it-tielet mistoqsija rigward l-embrijuni friżati. Skont l-opinjoni tiegħi
tiegħek dan se jiġi periklu għall-futur tal-embrjuni frizzati u li eventwalment jispiċċaw li qatt ma jiġu impjantati. Ġifieri l-opinjoni tiegħek x'se jwassal issa li ħanaslu f'dak l-istadju? Aħna dak huwa suġġett mediku u aħna jien bħala mhux bħala deputat din id-darba bħala Malti, inti bħala Maltija, aħna għandna nħallu kollox fidejn il-mediċi tagħna. Jiena nemmen illi it-tabib mediku, il-professur mediku qiegħed hemmhekk biex isalva l-ħajja, qiegħed hemmhekk biex jagħti ħajja aħjar, biex jagħti ħajja b'saħħitha, qed nitkellmu fuq kreatura vulnerabbli. Meta inti kont tarbija Rita, int kont vulnerabbli. Meta jien kont tarbija, jien kont vulnerabbli. Aħna kellna bżonn il-xi ħadd biex ikabbarna, jisqina, jitmana, u fil-fatt illum li għaddew is-snin aħna dak li aħna u aħna nħallu fidejn il-professjonisti, fidejn il-mediċi u nemmen illi jekk inti tħalli fidejhom aħna f'pajjiżna għandna mediċi li huma jafu x'qegħdin jagħmlu u jiena nħalli fidejhom biex iva ikomplu jisħqu illi dawk illi huma fil-friża ma jintremewx, il-numru ma jikbirx, hemm 388. Ġifieri aħna qegħdin nitkellmu fuq kreaturi illi pratikament min jaf x'se jsir minnhom dawn. Ekku. Issa ħnaddu għall-ewġenika, ħafna jaħsbu li dan huwa l-bidu għall-ewġenika. Eventwalment mard ġenetiku ieħor jista' jiżdied mal-issa. U aktar embrjuni ħajspiċċaw friżati għal dejjem. X'inhu ħsieb tiegħek dwar dan? Mela, meta titkellem fuq eugenics, ovvjament jiena m'iniex mediku, jiġifieri kombinazzjoni dwar eugenics u jiena nissuġġerilek anke bħala PM News tkellmu ħafna il-Dr. Karl Soler illi huwa u jispjega b'mod eċċezzjonali anke f'dan ir-rigward. Jiena kombinazzjoni din il-ġimgħa kont anke flaqa ma' Dr. Soler fejn kompla jispjega anke dwar eugenics. Hija ta' tħassib u jiena noqgħod fuq persuna bħal Dr. Karl Soler għaliex Dr. Karl Soler m'għandux aġenda u bla dubju ta' xejn jaf eżattament is-suġġett u jaf x'qed iwassal u jaf x'qed jgħid is-sewwa, qed jgħid il-verità. Jiena meta tkellimt anke ma' moralisti, jiena meta tkalxina anke meta Rita meta qabel ivvotajt f'ċertu suġġetti aħna maħniex qed nitkellmu fuq housing, fuq il-ġebel. Aħna maħniex qegħdin nitkellmu fuq l-Università tal-Amerikani, aħna maħniex qegħdin nitkellmu fuq il-bidja u sajd, aħna qed nitkellmu fuq il-ħajjiet umani. U allura anke meta jiena tkellimt anke ma' moralisti, tkellimt ma' bnedmin illi huma mediċi, tkellimt pratikament ma' bnedmin illi mhux biss jafu s-suġġett, imma meta jispjegawlek anke rigward din tal-eugenics, bla dubju jkunu qegħdin iwasslu dak mhux li rrid nisma' imma dak li hu. U hemmhekk tibda tifforma opinjoni tiegħek u l-opinjoni tiegħi hija mingħajr nerġa' ngħid ma nkun preżuntuż u inwassal il-kelma iktar mill-aspett mediku, iktar mill-att soċjali, kif tħares leha? Iktar mill-aspett morali. Mill-aspett morali. Iktar mill-aspett morali. Mhux aspett mediku. Jiena bħala din id-darba nerġa' ngħid bħala Malti mhux bħala deputat u hemmhekk anke bħala deputat jiena tirrappreżenta lil kulħadd imma fl-aħħar mill-aħħar jiena ma rridx ngħix il-komplement ta' ħajti b'dan il-ħsieb illi jien għamil xi ħaġa morali, laqas ħadd ma jrida, laqas il-bnedmin, laqas il-Malti. Dak ir-rimors li forsi inti kont nistgħu ngħidu jista' jkun li parti minn dak il-vot li tista' twassal għal xi ħaġa bħal din. Ġifieri naħseb dak ir-rimors. Kull azzjoni li ssir darba qed nitkellmu dwar vot. Anke jekk sempliċement telefonata, hemm reazzjoni u hemm konsegwenza hemm reazzjoni, eżatt. F'ħafna pajjiżi ġenituri qed jażlu l-abort wara li jkunu saru testijiet ġenetiċi, mhux biss fuq l-embrjun din id-darba iżda anke fuq il-fetu. Jekk isibu xi defett ġenetiku daw iwaqfu tqala permezz tal-abort. Taqbel ma dan u x'ser tagħmel biex dan ma jidħolx qatt ġo pajjiżna?
Mela, l-ewwel nett bla dubju ta' xejn jiena fir-rwol tiegħi huwa li kemm jista' jkun aħna ninfluwenzaw il-politiku dak hu x-xogħol tiegħu l-irwol tiegħu huwa li inti tinfluwenza. Allura jien inkompli iva bil-ħidma tiegħi inwassal il-kelma, inwassal dak li verament jien. Bla dubju ta' xejn, aħna qabel l-elezzjoni nagħmlu ħafna PR u nitkellmu u nagħmlu posts fuq il-medja soċjali u in-nies għalhekk taqslek u jien bl-unuri kollha ngħid għalhekk mor tajjeb fis-sens għaliex in-nies temmen fija mhux biss fl-aspett soċjali imma temmen fija fil-valuri li jiena nħaddan. Jiġifieri mela jien mhux qed nittradixxi lil xi ħadd għaliex jiena da kollu u rejtu prattikament anke qabel l-elezzjoni. Jiena ninsab partit li aħna partit li l-istatut tagħna jitkellem b'mod ċar illi aħna favur il-ħajja mill-konċepiment sal-mewt u allura dik tagħmel li kuraġġ u aħna anke bħala Partit Nazzjonalista bla dubju ta' xejn biċċi minn quddiem nitkellem anke dwar dan. Partit Nazzjonalista illum ġifieri meta qed nitkellmu nagħmlu din l-intervista aħna favur il-ħajja, ġifieri hemm barra anke meta ħadna l-vot law kien hemm smajt diversi ħsibijiet differenti imma le aħna l-istatut sal-lum għadu favur il-ħajja. Jien jekk inbidlu ċ-ċirkustanzi qas inħossni komdu iktar f'dal-partit, jiġifieri tajjeb li din nagħmlu aċċenna għaliha. U allura jiena mhux biss gburi li qiegħed dal-partit imma gburi illi aħna ħanibqgħu nippromovu l-ħajja, se nibqgħu nippromovu il-ħajja mill-konċepiment sal-mewt. Għad-domanda oħra li inti saqsejtni dwar l-abort, dubju ta' xejn, jiena naħseb illi dawn it-tip ta' liġijiet jista' jkun kif qegħdin qed nara anke minn sors illi għandhom il-kamp differenti, din hija tieqa għal affarijiet oħra. Ġifieri il-Ministru Fern dal-aħħar meta saqsew anke domanda u kważi ġie f'kantuniera għasta tweġiba meta qalulu speċi x'ser jiġri fuq il-ħajjiet speċi kważi qatlura minnha u jien anke ktibt fuqha anke fuq midja lokali anke dwar dan fuq portals Maltin. Jiġifieri jiena nittama jgħidulek għaliex aħna uniċi fid-dinja, aħna uniċi favur il-ħajja. X'hemm ħażin li aħna nkunu favur il-ħajja, nkunu l-unika pajjiż fid-dinja favur il-ħajja, x'hemm ħażin. Il-mod kif ġejjin ma nafx fejn se naslu, ġifieri jiena naħseb għadha bitadat jiena u inti forsi rita ma nkunux hawnhekk, għatituna katalog u jgħidulna ara x'tip ta' tarbija trid, samra, bjonda, xara aħmar, għajnejha blu, twila, qasira, ma nafx. Jiġifieri ma naħsux li hu dak lan tagħna. Jiena meta imbabsu man-natura kulħadd jaf in-natura x'tagħtik lura u naħseb ħanerġa' mur għall-ewwel parti tad-domanda tiegħek, naħseb aħna bħala politiċi rridu nagħmlu l-almu kollu tagħna, rridu nisħqu, rridu nkomplu inwasslu l-messaġġ illi il-ħajja hija sabiħa. Sfortunatament min jiddeċiedi ħafna drabi hu għex u qed jagħmel dak kollu qed jeqret qed jeqret ħajja ġdida għaliex min għalih li jrid jgħix aħjar, imma anki jien għala volja m'għandix taqsam dan l-emendi mal-abort, imma issa la semmejt l-abort ħanidħol fiha u nagħlaq biha. Jien iltqajt ma' nisa illi jagħmlu abort u mill-esperjenza tiegħi mhumiex xejn xi ħajja feliċi. Allura jien bħala politiku irrid ma wassalx dan il-messaġġ. Irrid jiena bħala politiku inħalli kollox għaddej nagħlaq għajnejja bħalli kieku qisu qed jiġri xejn. Ekku. L-aħħar punt forsi xtaqt tgħaddi messaġġ għal dawk li kritikaw
u għaliex inti ivvutajt kontra din l-emenda. Forsi xtaqt tgħaddi xi messaġġ qasir għal dawk il-kritiċi li kien hemm barra. Rita, onestament, jiena illum issa ġifieri kważi risaq lejn is-sitt sena fil-Parlament tidrom, ġifieri fundamentalista, imbagħad ikun hemm anke tajjel personali, ikun hemm ukoll fil-fatt kellek tajjir personali ikun hemm ma dik hija xi ħaġa inti fil-politika aħna maħniex fil-politika biex ninħabbu. Jiena biex ninħab jekk irid ninħab nixtri kiosk, noqgħod indur ma' Malta u noqgħod inbeħ il-ġelati. Jiġifieri hemmhekk forsi nibda ninħab ma' kulħadd, ma tibniex fil-politika inti tagħmel x'tagħmel ħataqlaħħa dejjem. Jiena nistma' lil dawk illi huma kontra l-ħsibijiet tiegħi, jiena anzi kull meta jkun hemm xi ħsieb jiena ngħidilhom anke biex niltaqgħu. Kien hemm anke ġenituri illi għandhom tarbija bi-sfida u jiena mhux biss nissimpatizza ma' dal-ġenituri inħoss għalihom, imma fil-prinċipju maħniex naqblu. Jiġifieri x'qed tgħid illi din it-tarbija ta' sentejn li għandha condition qatt ma eżistiet, teqridat, neħħija, tagħżel. Niskuża ruħi imma mhux dak il-ħsieb tiegħi, mhux dak il-prinċipju tiegħi. Jien il-prinċipju tiegħi aħna jien minix Alla. U hemm diversi dokumenti illi jispjegaw b'mod tajjeb dan, hemm id-dokument tal-MFOPD. Din hija l-umbrella tal-persuni b'diżabilità illi wkoll m'għandix taqsam ma' min għandu kondizzjonijiet, imma allura dan id-dokumenti ġew moħbija għaliex l-MFOPD qed tgħid jiġifieri b'din il-liġi b'dawn l-emendi dawn il-liġi b'dawn l-emendi tal-embrijun. Jiġifieri aħna persuni b'diżabilità ħaniġu għas-soċjetà Maltija persuni tat-tieni klassi u għandhom raġun. Jien naħseb u nagħlaq biha għall-introduzzjoni tal-bidu ma kienx hawn informazzjoni biżżejjed u dik tweġġani. Mela, grazzi ħafna. Kif stajtu tisimgħu hemmhekk l-Onorevoli Bartolo qasam magħna l-ħsibijiet tiegħu nisperaw nittamaw li għall-inqas il-messaġġ issa darba ħareġ ċar ukoll kif stajtu tisimgħu minn fom il-persuna stess dan kollu għal ir-risposti tiegħu għat-tweġibiet tagħna. Grazzi ħafna.